Kulħadd jaf kemm l-irqat huwa importanti ħafna anka għal fat loss. U jekk ma konx taf qed ngħidlek issa. Għaliex? Għax meta torqod sew l-għada sabu li inti ħad tkun iktar enerġetika mela iktar ħad iċċaqlaq. Number 1. Number 2 sabu li inti torqod sew inti inqas ħad ikol imbarazz. U inqas ħajkollok anka aptit illi tikol ta' spiss. Allura daw kollha flimkien ħajwasluna biex ovvjament ħaniklu inqas, ħaniċċaqalqu iktar, allura naħalqu iktar xaħam. Tgħidli ma jena kif nista' norqod iktar komdu, mhux jirnexxieli, ħanissuġġerilek li tipprova din is-sistema. Jgħidula 10, 3, 2, 1, 0. Mela 10 sigħat inti qabel ma tidħol fis-sodda jew beħsiebek illi tidħol fis-sodda aqta' l-kafè. 10 sigħat qabel. 3 sigħat qabel iqaf aħdem. Iqaf aħdem fuq dawk l-affarijiet illi forsi jistressjawk ħafna u jġeluk taħseb ħafna. Satej qabel ħatit fit-television jew l-screens illi int qed tuża forsi anke laptop. Tajjeb, sija qabel ħatellimina dawk l-affarijiet illi inti qed jinvolvu l tiċċaqlaq ħafna l-emmulaw, allura ħatoqgħod iktar fis-sodda, u 0 huwa drabi li inti meta jdoqlok l-alarm filgħodu ħatafas is-snooze. Kunċert li ma tafax snooze għax dik sabu li jaffettwa ħafna kemm ikollok anke enerġija matul il-ġurnata believe it or not. Niltaqgħu.